Me la vamos a traducir. Eso fa una unica Anna Lil George. Anna Lil George Ihor, el puse, el maratiao Hilda. Anna Lil Martin Sapiano. Anna Lil Maxine. Uzzija taħħa Chanel, ta' jeven najda. U għanna lill Ivan Gaffieru. U Gaffieru. U il-mamma tijaw Francis. Għanibda bik, George. Soltu nġu għabu xnaqdu nitqu għek. Pero l-lum xaqt nkelmek, xinti għandek il-lat serju tijak u għor. Xaqt nkelmek tibbis-serjeta l-lum. Tista tħod nidaq ġajf tibbis-serjeta? Please, tajja. Mela, inti, meta kon zaħir, kellek teacher imini u imini u minu, u kien jgħidlek xaħġa, x'kien jgħidlek? Min iskapaċi għal xejn. Kien jgħidlek min kapaċi għal xejn. Kont imqareb ta' ħafna. Dak iż-żmien kienu jorbtuni ma' s-siġġu, immaġina. Kemm kont imqareb. Tara xorta daħku. Imma ma kienx ta' daħ. Le. Għax affettwat li ftit ħajti. Għaliex affettwat? Affettwatni u mbagħad meta kbirt iktar u maturajt ma baqgħux taffettwani. Ibda jgħel fi affettwat. Mela, għajt nismaħħa di. Għajt nismaħħa ġo id-nejja dil-għallima. Xibdejt nisma? Int minn tix kapaċi, t-mur xemmek. Mandek xarfen titħol, għax minn tista tasal. Għaxina kont immur, għallin kunat kollox. Għall-auditions li kunu jgħamlu l-skola fil-primarja biex niprezenta il-Prize Day, per eżempju, il-konsert tal-miliet. U ma li tara wicċi, għasni l-ħak nibda, Inti minn tix tajjeb, inti mqareb u minn tajjeb għarxejn, mur, fil-klassi l-ura. U bqajt isimaw dan leħen. U bqajt, per eżempju, jinnaf. U inti għatli ma dak il-leħen u kol en. Ejni. Għalli xejn. Ejni għax kull darba li nkuħan għamil pass u għadni nismaw sal-lum, nidġielet. Nidġielet ma dak il-leħen u ektarani nkun għaddej sejjer ximkien, jinnaf xie intervju, per eżempju, nibda nisma dal-leħen. U waħdu fil-karozza nibda sejjer, tindaħalx, għal-aqlu, ħallina ħana mill-irrit, ma nasarx allura. Ġi tisfidaħ dak il-leħ. Iva. U kien hemm mument dal-aħħar illi iddeċidejt li tidħol li titħol l-università. Ma ddeċidejt xien fejn naħdem bħalissa li qed naħdem ġodar li nilqgħu n-nies li huma homeless. Qalu li titgħamel kors l-università. Jien għadtilhom l-università immur darba f'sena biex nagħmel il-pantomima ndaħħak in-nies. Għatem ma kamur għal dan il-kors, teċ kam għan daħħak nis, għaxina kullħat jaf, mux l-għad darba li għatta, skola ma nafx, nikteb ftit u naqra ftit kam niddobba. Per esempio, ma tajtu un iskript, irrit naddiħ xieġi ma qabel jihduħ l-attur l-oħra biex forsi nibda naqra xsew, taf kif? Għallu li le, ma t-tmur, ta' u jina għattu l-għom ma la' mux ta' minn applika u mmur. U mmur l-Università ta' sal? Nasal, nipparkja, U najtu le, għarem, ħarġa dawwar, u nitla. Għax dak il-leħen jieħed forsi jgħidlek. Inti minn ti kapaċi għal xej. U biex wasalt l-immur, mort sija qabel jibdew tibda l-lekċer. Allura, mirrani għaddej bil-karozza fl-inħawi ta' Mater Dei, ndur mar-randabaw ta' Mater Dei u nerġumur l-università. Nipparkja u le, ħarġa dawwar. Nċempel il-xol, kważi nibki, marriċ immur ta' Imma hijek, mista t-mur ħat t-tlef il-ġob, kien jgħidu li jgħek, un bat na fuara, bizgur namel il-pass u mmur. U xa minn George? U tħat l-Università. Taħal l-Università, sinjuri! U bat! Għawel, il-kbir jgħadin, kont ma grupp taħbib u jina meta applikajt kien is-sajf u aħna bdejna f'Ottubru, f'nofs Ottubru. U kull darba l tafuq ngħidlu, imissa se jkun dan dil-kors, eżamijiet ma lejna kittin l-eżami naf nikdbu. U kien jgħidli le dak bil-paroli biss l-eżami, m'għandekx tikteb xejn. Ok, konna grupp ta' ħbieb qegħdin niklu u għattilhom isma' hi diħel l-università. Għaluli diħel l-università bħal speċi. Għaluli u eżamijiet għattilhom le, m'hemmx eżamijiet. Qabbess wieħed minn sħabi qalli mela l-eżami jkun ora, l-atlu leħi mhux ora bil-paroli biss. Biex tara. U mbagħad meta dħalt. U minn hawn ħanselmilha ta' xi waħda mill-lectures li tgħinha ħafna, Francis Mallija. Francis inselmula Francis bina. Il-mama ta' Abigail. Iva. Għart li bdew jitkellmu li jiġu nagħmlu assignment. Il-aħħor x'inhu? Assignment x'inhu? U nibgħat il-ħbib tiegħi. Assignment x'ikun?
xirrit naħamil. Fimt, u għallu, u bat kienem ħabibati għat li jessaj toktopik u t-tiktaf fuq. U għamentu dal assignment. E, mela. U xġara? E, u ġibtu għaw, għan għamlu fifrej. Għaxi fissar ħafna li. Għalli ġib fissar. Il-laħwa. Kem ġibt? Ġibt 70. Bro. Ah, wara, u kollu xa. 70 minn design, eh? Mela, ara. U kid, bitlek xol tajjeb ħafna u nek. Tnajdlek. Araw da xej, senjuri, kemmi ħaġa sabiħa di. George! Irne xilu jitħol l-università. Et t-spikka fil-klassi u koll, mux tal-li sejr, ta' eja ma' l-eżom. L-eżom ma' l-eżom. L-eżom ma' l-eżom. Imma jina l-iktar li t-najtu għada, George huwa eżempju għaliku għamintom illi dem forsi taħsbu l-università u għaxe post fejnem il-bravi. Intom bravi u koll, mimma jaf skola u għab bravu, jo bravu daqs min jaf l-skola, ġest ma' jkunx jaf l-skola. U tista u kol titlu l-Università. Giorgio, eżempju, klassiku, ta' da. Jien għajdilom biex, wasalt biex namel dal-assignment jien, jamlu kullħat. All right, nikteb bil-bajro l-ewel fuq il-karta. U sebt lajnuna u kol għalli. Muxek, muxek, dejjem issib lajnuna din kważi. Eżempju, jien naf, għaxina għamiltu bil-Malti. Għalkemm il-lingwa uffiċjali l-Università hija bl-Ingliż, forsi dik tinbidel ukoll. Għax lilna li ma tantx nifhmu bl-Ingliż iktar ftejna. U kien hemm minn ukoll għax fejn tidħol il-IE online. Nimmek tiġi ġa minn armat bit, eh? Ġifiri, nitfaxħal. Jina se manka lajnu li għandhom minn eħu, imma dik diskussjoni u oħra. Mela, jina li rritnala miegħek daqsxejn, jina konvint li inti se tigradwa. U għannurik kif se tkun meta tigradwa, għannurik għandna ritrat. Ammu! Jekk rasal biex tilbes di, festa kbira Malta. Eżatt. Kollok tiġi bil-kamra se tiffilm. Tajjeb, għandna magħna lill-George il-Pusew il-mara tiegħu Hilda. F'mumenti li mhumiex daqshekk sbieħ għaliex George għadu kif tilef il-papa. Il-papa illi kien papa għalik u t-tieni papa għal Hilda. Fil-fatt, e niftakru ftit, meta kien mana f'Xarabank, kien ġi f'Xarabank, mitta 91 sena. Ta' 90. Ta' 90, ta' 90 sena. U kien għadu attiv, raġel, għaraf daqsxejn f'Xarabank. Għaliex jgħidulkom, Puse? Mhux jien. Għax dana da kien hemm wieħed meta konna żgħar. U kien ħabib tiegħi. U donna il-ġi ma kienx toħroġ lu. Il-ġi? Flok Ġuze, għax jena Ġuzeppi. Kien jgħid Puse. Għallu le, mux Puse. Ġuze? Ġuze. Għajt Puse. Jelġa? Għallu le, meta nara il-ballun, ejja Puse, ejja. Għallu le, baqat. Issa jien li se nitlobkom jekk ma jimpurtax. Iddoqqulna xi ħaġa flimkien. Tagħmlu lna ta' xejn xi ħaġa. Tidhom iddoqqulna xi ħaġa. Il-Puse ma tgħidilna iva f'idejkom. Hilda, t-emozjona ruħek inti. Ħafna, ħafna, ħafna. Il-pa, xina l-pa konnejlu, għavolja Missir George, ma l-pa konnejlu. Jina li kien it-tieni missir. From mill-ewwel ġurnata li l-tqajt miegħu, kien uħobni daqs it-tifla tiegħu. Meta tlift il-papa tiegħi 5 snin ilu, kien torri ta' sapport għalija, kemm matul il-marda ta' missieri u kemm wara kien torri ta' sapport. Għalija litteralment it-tieni missier. U kien minn mewta sabiħa li mhux hekk. Mewta sabiħa ħafna mit. Jiena nista' ngħid li missier lili ħalli l-sinjur. Sinjur mhux għax kellu żlus. Però bli għadda lili u li għadda lill-familja tiegħi. U bli għallimna l-ewwel meta mit missier il-post li tellajt fuq Facebook. Jiena għadd grazzi pa għax kull ma naf kollu bil-mertu tiegħek. Jiena missieri għejx ħafna.
Il-mulej oġbu is-sellifunna għal ħafna snin. Meta miet mit-pis waġ da kwarta qabel kien jitkellem uħti fuq telefoni jifiri. Da fil-ħodu missieri kim dek il-sistema li jqum juhu xawar kuljum. Jiftaħ l-isterja u jikanta u... Jifiri, ningrazzja għal-mulej. Meta rajtu li ħallina kien mit mewta ħatti uħor forsi bata u tajt missieri. Ma l-ħakni ħx blezzat fil-fatina xint lajt nġri ma ħassajtlu xpolz imma kien etna raħriqet. Kwasi... Anka l-funeral kellu element ta' festa. Kwasi l-mulej ringrazzjajtu jen. Jien mhux soltu nuru funeral. Jien xtaq momenti imma xtaq. Xtaq, ngħidlek in-verità xtaqtu għex 110. Għallinna wirt kbir ta' rispett, familja. Kienu ħob ħafna diska heaven. Cheek to cheek. Ekku. U jen qabel għatlek biex najdu l-verita, għatlek tkantanna biċċa, għatlek uweja, please, kantanna biċċa minna. Ma nafx kem nifra jen kanta. Prova, prova. Ċab ċipa ta' kura ċeja. Dija automatikament kif nismaħħa, nisma leħnu, ikanta. Kienet il-favorita tiegħu, dal-aħħar avolja kellu xi 88, 89, għamel recording tagħha, rekordja George. U naħseb huwa l-iktar ħaġa li l-ħin kollu nisma' leħnu fiha. Kanta fuq. Heaven, that's in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek. Cause that is now in heaven. That is now in heaven. That is now in heaven. He is playing, he is dancing, he is singing. Cheek to cheek. Ovvjament, dawart naqra l-klima li. Għandunajna, għandunajna, għandunajna. Qabel ma nkompli kan kaxa. Nishtin nuhu xej spun, nishtin ringrazzja l-kru kollu ta' Xarabank. Vera, kien moment sabiħ minna ħatakom, għandi ħafna familja l-Australja, mi ma konx naf il-funeral kien live fuq il-page ta' Xarabank. Pera, fissa minn familja tijek kolla, nirringrazzjakum tal-kavriċ li tajtu l-dibbedu. Għan iġi l-ugra fuq il-namrar, ma għan aqbez daqxajna lix
għanna u koll il-Maxine illi għaddit mill-istess situazzjoni mill-mama tagħha. Il-mama tagħha li kienet hawn magħna u għandna lil-tzija, dejjem ngħidlek tzija li kollha volja vera ma tidrix tzija, ngħidlek imma ngħidlek tzija. Kulħadd jaħsbek oħtok, eżatt, eżatt. Il-mama hawn jew tgħidilna inti ġifieri kienet isa tħawwat u x'vera ftit bitqisha. Għamlet ħabta jisa bitħawwat ftit u ġili ħabtet bil-karozza ftit żgħira u kuna tnajdu aħna jsur x'inhu jiġrilha. U darba minnhom kont nistudja u kien eżatt wara l-Eurovision ġifieri u konti li ma nistudja naqra sew kellha eżamijiet ġejjin. U waqt ħana mel-ġurnata nistudja kell ġurnata d-dar ma nagħmel xejn u għandu ngħid jisa jew tiġi taqbad miegħa jew taqbad tkanta. Għadna jiddi ġeral, bdejt nġilet maħħa fil-fat. U mbagħad ċempiltilna ġeral, u nanna, tlom tonħal nġi għandkom, u nibki u vera. U ħan nġi għandkom, mux tħalli n-istudja di. U mbagħad għaddi għal-ġimgħa, u edda di għalla ħan għadduk sant tabib ta. U jaħseb li minħabba ta' nannu, xkien għadduk hemm ħalina wkoll. U mbagħad qabdu ġeħ ta' ras li nkollu. U sirna fux għandhom. U f'daqqa waħda ċempilt il-Mexi. Art li għaxen mami, art li. Art li il-mami, etħawad, art li t-toħadni li Eurovision. Art li, Mari, da' li forsi għattoħlom. Art li, art li, t-toħadni li Eurovision. U minn hemm indunajna li għandha xi ħaġa. Ħadni għand it-tabib, ir-raġel tagħha, Jonathan. Nissapporti hawn it-tfal aħna u f'daqqa waħda u ġieħ ta' ras kbira. Kienet qaltlek data hux. U mbagħad kif sirna nafu li għandha del u għamlula l-biopsi u kollox. Kienu ħajamlulha l-biopsi. Kellhom 10 xara. Kienet qaltli. Għantli għasra għantli għattiċtijak. Għantli. Għattila saħtila jena u Steve diġa tkellimni għadi. Għattila fil-kas nbidlu d-data. Ta' mux problema. Għattila laqwa li jinti tkun ok. Għantli għala ma tiffintax. Għantli għax. Għantli kull darbek sejra tibdel id-data jinti. Għantli jinti mux 28 April ħat iż-żowieċ. Għattila leħi 28 May. Għantli għax jinsa dak nhar nagħmel. U vera, sadakinara. U vera, sadakinara għamlet. 28 April. Mieta, 28 April. Ovvjament, ma kienieċ daqs il-ġurnata xħajġri. Ma kienieċ daqs ħażin. Imma donnu l-bambin kien tiġa qed jippreparana li dak nhar ħajħodha. Ħa niftakruha ftit kienet xaraban ftar Eurovision qed isem Maxine. Għaxi, propjament, il-raġel bidejajt, illi ċemplu tajna mija. U għi għadde t-fitta u tajlisma. Għaxin kur juza ħafna. Għajlix, għajlix, għallu bidedi, għajlix, għallu. Għimdejt najdi l-għalej għallu, u tanda mettajt, għattil għax għan għajlik, ma tajt il-ħat. Għax għajġibu l-ek tigra fil-sala. Tigra. Għajlix tiġi. U fil-fat, jien niftakar konna ntqajna l-uffiċċju kienet inkwetata għaliex kien miet il-papa tagħha ftit qabel. Niftakar qabel nitkellmu ħafna fuq il-papa, ġifieri fuq in-nannu ta' Maxine u il-papa tiegħek. U kienet qaltlek ma xor tagħmlu t-tieġ, xor tagħmlu t-tieġ. Tgħidx kemm il-ġildet miegħi għax jiena ridt tinbiddilha d-data peress limit id-dadi. U ma ridietx. Qaltli ara ma tivvintax. U ma biddiltiex. U ma biddiltiex. U mbagħad kellek tibdilha. U mbagħad kelli nibdilha. U da mettaj li għalt li għara ma t-vintax, għalt li ċempillu l-Steve, għalt li m-mintix għalt li d-dira d-data. ħana raw daċe partizajra sal-ittiċi li saru, komemorajtu għaw kola raw. Nina Chanel, niħoli l-ek Steve, zoġi, un-wedek li nżom bluħi fidina l-ek, rizq it-tajjeb u ħażin, il-mark fis-saħħa u li nħobbu kien irrispettak kien hemm ikel.
nifqu għal-waqfa, neġaw niġu l-ura, nkompli laqakom għal-mistidnin tijaj. Għandhom ħafna xie jgħidulkom xie rakuntaw b'qawem. Mela għandna magħna lill-Martin Sappiano, Martin. Inti wkoll għadhom fil-lum. Ma nafx għalfejn qed tiċċaċċaħ lill-kombinazzjoni. X'kombinazzjoni, inti wkoll. Inti ferba' xhur tlift l-ommok u l-missier. Ferba xhur, iva. L-ewwel ta' Jannar mit missier, dilu ħireġ mill-isptar, però l-aħħar tliet xhur nofs kienet tibati miskin. U mit fl-ewwel ta' Jannar f'xi 27 ta' filgħaxija. Jiġifieri mama dakinhar tilfet il-żewġa u tilfet il-loħta l-Ingilterra fil-ħamsa ta' filgħodu. Madonna. Jiġifieri tilfet il-loħta l-Ingilterra. U mir-raġel. U l-raġel tagħha. U mbagħad erba' xhur wara, il-26 ta' Mejju, fis-26 ta' wara l-ofsinhar telqitna il-mama. Unexpected kienet il-mama. Issa jiena Martin mhux għodha jgħidlek biex toqgħod tirrakonta, però nista' ngħid jieni fien kont nisimgħak anke fuq ir-radio hekk u naqra l-Facebook. Inti kont ġifieri ir-raġel t-tifel eżemplari ta' kif, le mhux biċċa jbisser, ta' kif tuħsib il-lommok u l-missierek. Ġifieri xi ħaġa li onestament qed ngħidlek kont ta' eżempju għalija l-ewwel wieħed. Għaliex tlaqt kollox u tfajt dejnhom u ġralek ħaġa li. Maċċek fuq grazzi tal-li tismani, probabbilment l-unika wieħed li tismani. Lek kien hawn missier ġew il-Pusek jgħidu. X'kien jgħid, x'kien jgħid? Ma ngħidlu pa x'int tisma' fuq ir-radio. Mhux jitħaq mhux dak il-kaxxaġin. Dak il-kaxxaġin. Dak il-kaxxaġin. Aw tnejn. Almenu għandi tnejn. Kien jammerak ħafna. Issa jintaf xi jiżgħażik Martin. Inti waħdek, issa m'għandekx kum. Waħdi, waħdi, totalment, m'għandix. Mhux tfisserek f'dawn il-ġranet li tkun waħdek per. Tfisser u jiena un-esperjenza iktar nista' nitkellem fuq is-sena l-oħra, però mhux qed ngħidlek. U hija jdilna xi tfisser waħdek. Ma nafx ngħidha fil-klim, l-ewwel nies hija ħaġa terribbli. Mhux għandi kuġini msifrin bħala familja, bħala primi kuġini, eċetera, però at the end of the day waħdek hawn Malta, mandi il-ħadd literalment il-ħadd. Inkella isni ma nafx x'in il-kelma eżatt, nkellem il-lommi kollu, il-missieri, that what keeps me going. Imma mbagħad naqalgħu li hemm momenti fejn ippassiġġa fejn taslima fejn noqgħod jiena fuq il-promena, ma naħseb il-kantoniera fuq dan se naħseb se nagħmel. Terribbli, il-loneliness hija ħaġa li. Il-papa qabel miet għalhekk. Ija, papa. Mur, ma kontux tafu bil-mama. No. Għallek mur għamel check-up li fatti, de fatti. Ma nafx hekk kont hemm inti fl-2002 meta jiena sit naħdem ma' kumpless ġewwa San Ġiljan. U kena il-birthday ta' dan il-kumpless, kien hemm ħafna xogħol. Hija l-ewwel esperjenza tiegħi biex norganizza, nipproduċi, nistiden da, kull dan. U ma qalu li xejn, ma kella xi ma nafx kemm ilu issa minn 2002 kella il-breast cancer. Ma qalu li xejn, għaddit il-ġurnata tal-birthday, ġurnata sħiħa, nibdew minn 9 jew l-10 fil-ħodu sa xi nofs il-lejl, eċetera. U ma li spiċċajt qalu li isma' ma kella operazzjoni, breast cancer, whatever. U għaddew snin wara, ġifieri kważi tliet snin ilu, meta papa kien l-isptar, ġurnata li ħajmut jew ta' qabel ma niftakarx eżatt, għalli Martin, ħusieba l-mama, titraskurax għax immissjat l-appuntament, da. Il-papa telaqna, jien omi morna l-Ingilterra għal-funerali xi hemmhekk idumu għal-funerali xi tliet ġimgħati da, morna funerali, ġejna lura, morna għand il-konsulent u għandna qawwi. Għaw isha Dell, għaw Shadow, eċċetera. Kien ħassa madonna. Kien ħassa xi papa għalli mur iċċekkja. Martin issa jien ixtieq naqilbu ftit il-mur is-sufan hekk ma importanti, se nagħmilha bik insomma. Martin jiemita sada jiemita tajb ħafna magħlum inzerta maħnu għax il-bira ħamela xar sijat. Martin hija tkun il-vuċi ta' xi ħaġa mhux Malta, imma internazzjonali, hux vera. Iva, iva, dawn huma avvenimenti internazzjonali tal-MMA, mixed martial arts, il-boxing, zlejt pinball jew ma nafx. Għandek kapaċità straordinarja kif tħaddem leħnek. Per eżempju, għandha antik eżempju, għandha jekk naraw per eżempju il-Frank Spencer. Tafu minnu Frank Spencer. Ħana narawh l-ewwel, u mbagħad narawh kif jagħmilha u. Ħana narawh dak xejn. And don't forget, smile. Oh, Mr. Spencer, I am. Oh, yes, sit down, Mr. Spencer. I'll tell Mr. Lewis you're here. Okay. I'm Mr. Lewis, general manager. Can I take your coat?
I beg your pardon? Well, I thought something was amusing you. No. Amelin blehnek. Most out on the bed. Eh, now we come. The sun home. Hey, Amela. I'm sure it's Nick to relax. Good evening, ladies and gentlemen. I'm next to Peppy. He never invited me for about 20 years, but I'm really happy and I won't do a whoopsie on the sofa. Un bad mellax meta kon nazar, meta kon naraw xi logħba. Kien ikun hemm dak Pizzul kien jisbu. Bruno Pizzul, nasse m'għandux magħna. Kien jagħmel, le m'għandux magħna. Futbol. Il-prez antiki għax m'iniex up to date. Le jiena nagħmel, nagħmel biċċa fis-sekondi. Cari amici, buona scorta. Siamo nello stadio Azzecca della città del Messico. Buona sera dei favori dei nostri. Calcio Tangolo di Vialli. Vialli si è ribattito a oggi. Oggi sul pallone, gol, gol. Oh, mind your language. Non lo facciamo in mind your language. Non lo facciamo là, di Talendia. Thousand apologies for my lateness. The omnibus was going backwards. I'm sure there must be a more logical explanation. It is the absolute truth. I was told to be taking a number 27 omnibus, and I complied. But it went in a backward. What are you going to be doing? I am fancying a lovely tikka masala right now because I haven't had any breakfast, Georgie Pose. You see, like a bit. Forse Martin ma jafx. Daw in-nies li jemetaw, għalkemm Martin mhux mużiċista, però nista' nikkonfermalek jien li Martin għandu talent ieħor ma jafx bih li huwa perfect pitch jgħidulu. X'inhu? Perfect pitch. Perfect pitch. Jiġifieri jekk kien tistudja fil-mużika, daw in-nies li jkunu jemitaw bl-istess qed noqgħod nintak meta der pereżempju Frank Spencer, l-istess tonalità, dik hija perfect pitch. Li għandek widna? Ikollna kwidna. U dawn li jemitaw in-nies, ġeneralment kollha jkunu perfect pitch. Ja, Hans, kien du steamrola. Ivan u il-mama tiegħu Francis. L-ewwel darba li nqajt miegħek l-uffiċċju ma' Claire. Iħobbok ħafna Ivan, nista' ngħidlek mhux vera. Eh? Mhux it-tifel tiegħi. Imma hemmhekk għandux ħaġa ġifieri inkollu jagħmilek is-sorpriżi pereżempju. Veru, ħafna. Ħafna mill-sorpriżi. Pereżempju meta laqtu l-anniversarju 50 sena mhux vera intu raġel. Tal-anniversarju għamilek sorpriża. Sente ilu. Qed narak daqsxejn qed toqgħod lura llum qed tistħiek jew xi. Le daqsxejn waħda eċitata. Jew qed taħseb li ngħidu ċofta. Bikkewni, narek il-verda kollha bikkewni. Rajtek, rajtek, rajtek. Bikkewni. Għax jiena nitħaq ħafna. Imma però mbagħad nibki ħafna wkoll nħoss fim kif. Għandna naraw daqsxejn, dis-sorpriża li kien għamlilkom fl-anniversarju tal-50 sena. Ma kont taf xej, tħaltem ġew. Liki ku kont naf, ma kontx nilbes għalziet l ewwel netu vera twil, kont nilbes ġifiri xi ħaġa ħara. Ġifiri, kelkom. Inti xatti la li se tagħmel ara Eva. Jiena fimni, jiena inti kif attenti ma ara jien l-iktar persuna li għal-qalbi u li nħobb naħseb hija ommi, mhux għax missieri le, imma ommi Pep hija dik il-persuna li lili aċċettatni bis-sabiħu l-ikraħ tiegħi. U meta kelli dak iż-żmien ibes tiegħi fil-ħajja tiegħi u forsi tajt qalbi mill-ħajja u kont wasal fix-xifer, qalt li inti bni kont tibni tibqa' u nħobbok iktar. U għalija ma nistax inaħja minn quddiem. U ma nistax inaħja minn quddiem għajnejja. Allura rrid li ta' dak li qalt li u tal-dbatija li forsi batejt, rrid impattilhom xi ħaġa u kien proprjament fl-anniversarju tal-50 anniversarju tagħhom li għamilt minn kollox biex dik il-ġurnata tkun ġurnata kollha sorpriżi, ġifieri ħdim tal-jum u hekk, ġifieri u għalija kpejt b'daqs kemm ħadd gost. U dħalt biha u dħalt
U daħlet hemmhekk minn. U daħlet hemmhekk. X'min għalija li sejra tagħmel di? Kif konna ftehna f'dik il tal-. Semmaru nieħdu drink fil-ħodu. Eħed drink fil-ħodu. U qed tilha ma tilbes pulit. Għati filgħodu qed nilbes pulit, għati ma qed jimux jem pulit tipu hekk qed jemur ruħdu tikkate, kafe, fil-ħodu. Insomma, mbagħad kienet quddiesa difieri u vera ħadna pjaċir għamilna xi ħaġa fil-ħodu fil-ħodu. Inti inti kienet tajli ta' karozza lilek u. Taqqa tajba kienet għadek. Ħadid saqajja minn ġewwa. Għandek saqajk bil-ħadid? Kolla ħadite. U għet li li, betta saqsejte kont rabjata xifti, ta' xefim li tajrek persuna. Imma bat ħfirt, u għal-kelle? Le, ħfirt l-u mal-lowel. Fimt kif ġifiri, għaw, għaxajtu zaħir ġifiri, per eżempju, għakka u għandek taħferu ġvera ġifiri. Imma domt imma seba xur, ġifiri b'saqajek, Mallija, imma, kur ringrazzjat li l-alla li ma bqax emmek u mejta ġifiri. Ek ħaresti għal-ħajja għandu. U tajta sorpriz għara għatta tara l-dawċ. Mela, ma tajta sorpriz għara nissa f-tetta xurilu. Għalli xitħu bħafna l-Andreru, li għab violonista. Li jizgurbu sejafu, jafu, l-pussa jafu, u fissata di jemkitta kienet tajdli. Għanu għot naraf fu l-YouTube, għanu naraf fu l-YouTube, nkollu taraf fil-axija fu l-YouTube. U tajta sorpriza, rittinti għat sorpriza, u ħatta taraf femmek, ġewa l-konsert femmek. Ġifiri kienet l-isba spensa taħħa li għamet tajat fil-plaja kolla hemm u tajat u hekk. U hemmhekk irġgħid rajta tifraħu għaliex hi kif qalet hi għal kemm titħaq ħafna però hija bniedma li baħtiet ħafna, kellha ħafna momenti f'sin fil-ħajja tagħha, però meta bniedem tara hekk ovvjament trid tipprova tqajmu minn hemm. Imma hi għandha l-kuraġġ il-mami għalkemm issa ġifieri tifhem ġifieri imma qamet minn hemm. Għajjema minn hemmhekk u meta jkun dawn jien tagħmel kuraġġ lili, ġifieri kif ġieli pereżempju ngħid ma l-istra għandi hekk pereżempju jekk tgħid lejja issa baħt pereżempju kompli miexi u ma tgħid lejja ver ma mi trid li tarani miexi. X'ina l-ewwel kont qed nisma' lil George u jiena wkoll meta kont żgħir ġifieri ħadd ma kien jemmen fija. Ġifieri ħadd ma kellix nies li kienu jemmnu fija ġifieri ħalli fil-mami. Tlaqlaq ukoll. Jien intemtem ħafna, kont ħafna għar. Kont ħafna għar u dejjem sit bibi magħluqa, dejjem kienu jgħidu li l-ent m'intix kapaċi biex tippreżenta fuq ir-radio u stallu wasalt li qed fuq ir-radio jew m'intix kapaċi fuq it-television. U meta għal George vera misli qalbi li ma kontx naf l-istorja ta' George u għad verament kieku m'għamilx kuraġġ u wasalt hawnhekk ikollhom m'għandix hawn. Qed tifhem? Maxine. Kantalna xi ħaġa. Sinjur, ġabċipa lil Maxine. Singing deck the hall, but it's not like Christmas at all. 'Cause I remember when you were here and all the fun we had last year. Pretty lights on the tree, I'm watching them shine. You should be here with me, baby. Please come home. Tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around, and I'm trying to play cool, but it's hard to focus when I see him walking across the room. Let it snow, he's blasting out, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe until I know it's true. That he thinks of. So next Christmas I'm not all alone, boy. Santa, tell me if you really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't.
Brava Maxine. U qabel nagħlqu das-sufan u tixtieq nagħlqu b'Martin irid ħalles il-kamera u biċ-Ċiniż u tgħidilhom biex isegwu ġara bank ta' nhar il-ġimgħa. Biċ-Ċiniż mhux issa, aħseb ftit. Intom intqajtu, għax din interessanti. Da inti kont iddoq ġol-Knisja u fejn kont iddoq il-belt. Irrispondini iva jew le. Kont iddoq il-belt fil-Knisja. U inti kellek kemm kellek? Xejtin, kont iddoq fil-Knisja tal-Belt. Tal-Karlu. U inti kontejx ħażebbuġ. Iva. U kull nhar ta' ħadd għax kont ifan sigħ ta' 16 sena. Kont mur il-quddies tal-Belt. Kont imur tal-linja l-Belt, ninżel sa Knisja tal-Karmnu, nara ħedo. Ma nafx hekk kienu jiswew li dawk il-quddisiet, ġifieri. Eh, u terġa' lura. Nerġa' ninżel lura b'tal-linja ħażebbuġ. U kemm il-sena minn ta' di? Naħseb għamil sentejn tlieta. Kull ġimgħa tmur. Kull nhar ta' ħadd. U inti m'għandunajtx li hemm waħda tal-fanzja. Ara kol surdut. Jiena qas innotajt għal il-ħin. Le, però nisna ngħid ħaġa. Tal-Karmnu kbira. Nisna ngħid ħaġa, illum qed nara ħafna anke fuq Facebook jagħmlu il-proposals tagħhom. Jiena m'għamilx proposals, jiena imponejt. Meta rajt l-ewwel darba quddiem sħabi mingħajr ma saqsejta. Jiena ddikjarajt quddiem sħabi kont ġol lukanda għandhom il-di se niżewweġ mingħajr ma saqsejta. U inċetlu. Dak il-ħin imblajt, ovvjament. U li bdejt najbi s-serjetà jiġifieri. Ritu naturalment, kont ilek mur tara ħedoq il-bjoli. U nċerta dakinhar vera li il-bambin ridna niltaqgħu għaliex George ma kellux ikun xogħol f'dak il-post. Suppost kien xogħol x'imkien ieħor. X'imkien ieħor u marek. U għal xi raġuni kien hemm xi function allura ma kienux ħajdoq huma u kellu qabtit idoq u mar f'post ieħor. U jiena kont hemmhekk għaliex kont guest moħti. Ġifieri qas jiena ma kont mistiedna, kienet oħti mistiedna u kont mort guest magħha. U tqajtu. U tqajna. U żewwixtu. U kol għalkom doġġat murura ta' ġobt iż-żewġu u lil xulxin. Ċabċi pa' sinjuri u għajdinna fuq il-pantomina mal-ajrin. Kleopatra. Kleopatra. U sekret statali. Fl-università. Fl-università. Saħmur indaħħa. Għadmur indaħħa. Għax inti d-dama. Mela, għanna sa' sebatajna. Mużika u klim ta' Vince Fabri. Mal-ajrin, mal-ajrin. Għax ħafna mnis fiċklu. Paolo l-Pampalun jiġi humissieri. Humissieri. Eja ġifieri. Inselmu l-Paolo minn hawn minn hawnhekk. Inselmu l-Paolo u nibqgħu nistiednu f'xara bank. Mela tħares lej liema kamera, ħajħares lej il-kamera, inġibuh close up u tgħidilhom. When you buy a noodle takeaway Friday, watch a xara bank with Pepe. Sako. Għana se nkomplu minn hawn u ftit ieħor, imma qabel nixtiequ nirringrazzjaw il-pol.